Matul is-sena li għaddiet, fl-Isptar Mater Dei saru aktar minn 170,000 X-ray. Il-maġġoranza tagħhom, kważi 80,000, saru fid-Dipartiment tal-Emerġenza, filwaqt li aktar minn 34,000 kienu CT scans. Fil-jum li jimmarka il-123 sena mindu ġiet skoperta l-magna tal-X-ray, tkellimna ma' Ray Spiteri li jmexxi d-Dipartiment tal-Medical Imaging fl-Isptar Mater Dei. Ħadna lura għas-seklu 19, meta fiżiċista Ġermaniż kienet jesperimenta fuq ir-raġġi u tant kemm ma kienx jaf x'inhuma li semmihom raġġi X. Illum aktar minn 120 sena wara ġew żviluppati magni li bihom it-tabib jista' jeżamina lil pazjent mhux biss minn barra iżda wkoll minn ġewwa. Is-Sur Spiteri spjega li hemm diversi magni ta' X-rays, kollha jagħtu spjegazzjoni aktar dettaljata tal-patoloġija tal-pazjent. Dana il-pazjent ġerment jkun taħħa xi ħaġa, jista' ma jkunx miġuħ u jista' jkun miġuħ ukoll u imur it-tabib tiegħu. It-tabib tiegħu jeżaminah u jidirlu illi jkollu bżonn X-ray. Jibgħatu għall-X-ray, it-tabib tagħna jara dak l-X-ray jagħti riżultat u mbagħad jibgħat dak ir-riżultat li t-tabib li referih u minn hemmhekk tkompli it-treatment. Ir-riżultat ta' X-ray jista' juri affarijiet bħal kundizzjonijiet f'samart u ksur, iżda f'ċertu każi affarijiet ferm aktar serji. Spjega x'jiġri f'każ meta pazjent li jkun involut f'inċident tat-traffiku jidħol l-emerġenza. Ovvjament jordna li xi CT scan, jinżel fid-dipartiment tagħna nagħmlu CT scan u wara CT scan it-tabib tal-X-ray jagħti riżultat. Ikun hemm is-surgeon lest jistenna dak ir-riżultat, jara kemm xi bleeding, jitla' mal-ewwel theater il-pazjent u jiġi operat minnu fih. Is-Sur Spiteri nota li 120 sena ilu X-ray ta' parti żgħira mill-ġisem kien jittieħed b'tubu u kien jieħu 20 minuta. Iżda llum l-X-ray żviluppaw u saru mezz indispensabbli għat-tobba biex ikunu jistgħu jikkuraw lill-pazjenti tagħhom. Jien niftakar pereżempju fil-passat illi biex tagħmel anki brain scan kien illum 20 minutes biex inlestu brain scan, illum less than 10 seconds. Biex tagħmel whole body scan, jiġifieri thorax, abdomen u pelvis, 30 seconds. Biex f'120 sena mindu ġiet skoperta magna li bidlet għal kollox il-wiċċ tad-dinja medika, saru żviluppi b'tali mod li huma ta' benefiċċju mhux biss għall-pazjent li saru bagħti ferm inqas iżda wkoll għall-professjonisti.